U naħseb qatt mu se terġgħu taraw l-istudio mimli daqs bajda daqs illum. Bil, ara xi ġmiel. Konna ċans ngħidu kell. Mela, għandna ċans, għadhom kemm daqqu l-5 neqsin 10, ġifieri għandna ċans naraw u nitkellmu. U dawn huma propju friski minn nhar is-sibt li għadda, ir-rebbieħ, Christina Harding fl-ewwel post bil-silta Il-Baħħu jien u xekk. Il-kompożitriċi u l-awtriċi l-aħwa Xardin u Natasha Grima nilqakom, inselmilkom u grazzi bil-qalb kollha. Tiegħi daqqewili ta' fil-bidu. U dan huwa il-partner in crime miegħi li ġejna fit-tieni post, Mark Spiteri Lucas, kompożitur li inti wkoll irnexxielek takkwista t-tielet post. Flimkien ma' Paul Ellul bil-kantanta Laura Bruno. Laura tajjeb li ngħidulkom se tkun magħna għada fil-programm flimkien ma' Leontin. Emil Kaleja Bejlis ukoll l-awtur tal-kanzonetta Meraviglia, kif ukoll Lon Kirkop li tajjeb li ngħidu ir-rebbieħ tal-għanja tal-poplu tas-sena li għaddiet u xekk. U din is-sena irnexxielek tieħu wkoll il-premju għall-aħjar tema bis-silta Għadu ma sarx. Għadu ma sarx li kienet kantata brillantement minn Kelsey Bellante. Tajjeb, pero jiena ħajkolli nibda b'dan, da fil-li nafu żgħir jiġri mal-kuġini, inkunu qed inkantaw. U jiena rrid nerġa' narakom tkantaw tal-ilkom. Taraw sankaxkarhom nerġa'. Lissa tiġri bihom hu. Ejdilhom, issa, ekku. Kif qed tħossok? Le, kontentu. Kontent ħafna li wara da żmien kollu bħalma jafu sħabna diversi performances f'Anja tal-Poplu. Din is-sena erbaħna fil-50 anniversarju propju. U achievement kbir, u għajmin. Trix naraw silta minn. Mela, bil-qalb kollha, mela. Ħalli naraw, mbagħad. Inqas ma ngħid aħjar. Ħalli inti inħallik terġa' tieħu pjaċir. Inti ma m'għamilx bħali jiena mort id-dar, jien dom sa tlieta ta' filgħodu bl-antrenament. 5 u nofs irrati. Mela qatt warajja int. Ħanaraw is-silta ta' Christina Harding. Inħares l-isfel minn ġodi t-tija, bintu li fl-art nixħut fuq bankina, forsi għal-ruħi kunem ftit ħnina. Min jaf li kiku sitt il-wens f'għajnejn li joffru kien biex ħajti tagħmel sens. Min jaf li kiku dan id-mur li nixxef sewa l-ħsus li jinfdu l-qalb ħalmus. Imxi mitluf waħdi ġol foresta, issa qed jidlam ninsab imbezza, nifsi maqtu jibsa wisq dil-pina, marriħ nixxejjer mingħajr indima. Min jaf li kieku sitt il-wens f'għajnejn li joffru kien biex ħajti tagħmel sens. Min jaf li kieku dan id-dur li nixxef sewwa l-sus li jinfdu l-qalb ħanus.
ma jifhimni. Jiena impressjonatni ħafna dik l-emozzjoni, Ux veru kont se tibki. Ej, le, anke issa. Qed nitħaq bija nnifsi kif qed nider u fl-istess jien ħajdem ma' għajnejja. Kif twildet imma din is-silta, kif twildet? Ma ħalli fidejn Natasha. Diska ta' Natasha. Hawnhekk qegħdin naraw propju trofew li jintiret minn sena l-oħra mir-rebbieħ. Li fem dil-kanzunetta inħolqot minħabba realtà. Sewa, u jiena fil-fatt meta ma tantx nikteb, għax malajr tikteb, taqbad u tikteb, tista tħares lej l-qasrija u tikteb fuq il-qasrija. Imma jiena nikteb meta nkun fil-profondità tal-uġieħ u ta' dwejja, jew fuq isħab fil-ferħ. Sewa, meta tkun għaddejja minn emozzjonijiet kbar. U din ġifiri, din kont imnebħa kien il-klim. Jiena nħobb nimxi ħafna bil-kelb. Għandi kelb u immur ħafna nimxi biex nistrieħ, biex nħossni aħjar. U dan il-klim beda ġej. Il-klim u anka l-mużika, sejna mużika ma niktibx. Jiena ma ndoqx. Tiġi l-melodija mal-klim. Tiġi l-melodija mal-klim. Il-melodija mal-klim u inkanta ġo moħħi u qed nisma' leħen Kristjan. Qed nisma' leħen Kristjan jidwi ġo moħħi. Bat mort id-dar, ngħidlek il-verità, miexja u nirrekordja li nifsi. Ekku, eżatt biex ma tinsiex. Tant daw ġejjin sbieħ, il-versi u poġġuti qisu xi ħadd qed inebbaħni jekk qisu xi ħaġa daħlet fija ħerġin daw. Unkantom, mort id-dar u ktibta. U ċempilt loħtok. U mbagħad loħti. Ġitni bil-qeda. Poġġejta bil-qeda. Propjament l-istorja għaw tibda. Apparti li Natasha. Imma l-istorja bad kif eżatt. Xubbat aħna badni, ovvjament, nat, tiflaħ xi ħaġa naqri iktarek u tiflaħ tmislix il-klim, tmislix daw. L-ewwel kif ratu l-klim l-introduction u l-affarijiet l-oħra fidejk ġifieri. U kif ratu l-klim għalli. Fejn hu l-bridge? Fejn hu hekk? Għax di mbagħad jiena ħatmur mużikalment. U kif rat il-kliem. Però kellha tini x'ismu sħiħ li jiena ma nifhimx daqshekk daqsa tidħol daqshekk grib. Inżel mill-fantasiji kollha ta' moħħok. Xarlin dejjem għandha tama. Xarlin dejjem għandha tama u xtaqet li fil-kanzunetta. Xtaqet li fil-kanzunetta ndaħlu t-tama. Xila traf. Għal-klim Marja Santa għal-klim għat-tini lajn diġà. Għettra fit-tini lajn diġà. Diġà spiċċa dan, diġà kommetta s-suicidju, għax tajb najdu li naħseb titkellem waħida, pero u xarli xtaqet id-daħal it-tama. It-tama għal dak li jagħmel lat ma teżistix. Għax għamlu u spiċċa. U fil-fatt meta mbagħad għandek ir-ritornell qed jgħid min jaf, dak mhux u it's not about suicidal ideation, il-ħsieb li jgħaddilek minn moħħok meta inti tkun imdejjaq, dak jgħaddi lil ħafna nies. Sfortunatament, il-protagonist tal-kanzunetta tiegħi wettqu lat. Imbagħad għandek ruħu li ħarġet mill-ġisem. Min jaf li kiena sibtajnejn li ħarsu lejja li rawni.
U l-ġisem il-bniedem qed jerġa' jirrabjet jgħid ħadd ma jarani, ma possibbli ħadd ma jismani. Ekku. U laħaq wettaq sfortunatament dak. U għalhekk jiġifieri l-kanzunetta nħolqot biex solidarjetà ma' dawk li lat wettqu sfortunatament. U mbagħad l-appell tiegħi bħala Natasha ngħid lil dawk li qed iħossu dawn l-affarijiet biex ma jaslux ifittxu lajnu. Dak il-punt għax imbagħad ikun too late, ħallix lil ruħek tistaqsi min jaf. U tajjeb ukoll ngħidu li nibtet ukoll aħna naħdmu fis-skola, jienu Natasha, li kemm huwa għaliex intom għalliema. Ekku. Aħna nagħmlu l-PSD apparti li nagħmlu l-hospitality u hekk, però kemm importanti li noqogħdu attenti minn dak li nagħmlu u minn dak li ngħidu. Speċjalment it-tfal, iż-żgħażagħ, jekk inti għandek it-tfal id-dar u qed tismagħhom qed jitqu għax qegħdin jgħidu xi ħaġa fuq xi tifel l-iskola, għalliema naf li hemm għalliema li jagħmlu ħafna u jagħtu ħafna support anke jekk m'intix jekk inti għalliem tal-akademik u tallem Malti, Mezzi, Ingliż. Iqaf mill-lezzjoni jekk ġara xi ħaġa, ent tekkilit dak il-ħin. Eżatt, Marku għallim ukoll. Għax jiena bdiet ukoll minn nista' nsemmi t-tifel tiegħi meta ngħidu ġara xi ħaġa fil-break u ħadd marah u ħallew waħdu u ifa kif jista' jkun ħadd marak qed tilab waħdek, ħadd kif jista' jkun. U minn hemmhekk ovvjament il-kanzunetta imma ċerti affarijiet tiġi importanti minn affarijiet reali, minn kelma li jgħidlek kif tindur waħdi f'kantuniera. Ekku, għad tindur waħdi f'kantuniera, x'qed tagħmel fil-break għax ma labux mej, qed tindur waħdi fil-kantuniera. Ġifieri niġu l-emozzjoni tiegħek. Mit-tfal. L-emozzjoni tiegħek tfajt ħafna emozzjoni fiha din. I have to deliver. Ġifieri mela il-kompożitur u l-awtur f'daw kanzunetta fidi bħalma kelli b'affarijiet oħrajn sħabna hawnhekk ukoll. Huwa xogħli mbagħad bħala kantant illi nifhem il-kliem x'inhu u fuq xi x'inhu u bħalma jkollna normalment bħal kull kompożitur u awtur dawk ngħidulhom meetings biex naħna naraw għalfejn inħolqod din is-song u mbagħad huwa xogħli ovvjament li twassal għaliex inti deliver. Eżatt. Ovvjament jiena jibdew ġejjin flashes oħrajn ġo moħħi li xi kultant taqqas ikollhom x'jaqsmu mal-kanzunetta, però li xorta ikunu emozjonali li ngħid ġabuni saw, wasal saw. Ekku. Jiena ħandur naqra f'naħa l-oħra għaliex ovvjament il-ħin dejjem kontrina. Mark, is-sodisfazzjoni jiena fli ħad tkun hawn flimkien ma' Lawra għada, però s-sodisfazzjon tiegħek tat-tielet u t-tieni. Ili nieħu sem fl-anja tal-poplu, nsir veteran, minn 97, ġifieri 26 sena. Erbaħtu darba plejsjaj diversi drabi, bħala songwriter, bħala kantant, to my knowledge, nispera ma ninsiex, qatt. U allura dak li ġara s-sibt qed jittieħed f'kuntest usa ta' sodisfazzjon doppju mhux triplu. Ġifieri li tiġi t-tieni u t-tielet. U iktar minn hekk din id-darba it-tieni anki bħala kantant bunur li qsamt din l-esperjenza ikolli ngħid miegħek. Kien l-umur tiegħi tajjeb li ngħidu li jiena inni kważi 20 sena jew naħseb fuq. Come back with a bang. Li ma nieħu sem festival għaliex naħseb wara l-Eurovision u ftit wara jisu Brit ma rridx nieħu sem f'kompetizzjonijiet. Però meta ġejt avviċinata minn Rrid ngħid parti minn da suċċess nafu il-Mark, ġifieri ħolhom bil-kunċett, ħolhom bil-collaboration, tkellimna u bdejna dil-kollaborazzjoni illi min jaf forsi qed timxi u timraħ iktar. Hija nittama li xina l-adrenalina tant telat. Imma kien mument emozjonanti għalija anki meta ħabbru riżultat, eċetera, għaliex mhux ma kontx qed nistenni, kelli fiduċja kbira fil-kanzunetta, it's a positive song u naħseb interpretajta bl-aħjar mod
possibbli Iva, ta. kif naf. Hija fil-mija, ta. Aħna konna hemm u rajni. U ħassejta ħafna u allura dak il-moment kien wieħed emozjonanti. Ħalli nisimgħuha qabel ma naraw kif nibtet din il-meravilja u il-pożittività ta' meravilja. Ħalli narawha ftit. ħarsa madwarek, imraħ lilin minn darek, ħilsa ir-ruħ, ferħ tibda tfur, jiftiħu dakin nifspur, xem nisbaħ mill-apprezzament, sabiex tgħix ħajja serena u kuntent. Meravilja li tifel tkun pozittiv, donnu postok fid-dinja jsir aktar effettiv. Meravilja fi sbuħija tal-ħolqien, kif mill-passat qed jitfassal il-ġejjin. Meravilja li tifhem tkun kreattiv, seħer fil-ġmiel li għamlek tan sensittiv. Meravilja fl-innoċenza tan-namur, għax tul iż-żmien se jibqa' jidakkar il-fjur. Il-ploba u ċans, ħajtek dawara f'rumanz, minn kull irbit kun maħlul, dawar it-tlajja f'inżur. X'nisbaħ mill-apprezzament, sabiex tgħix ħajja serena u kuntent. Meravilja li tifhem tkun pożittiv, donnu postok fid-dinja jsir aktar effettiv. Meravilja fi sbuħija tal-ħolqien, kif mill-passat qed jitfassal il-ġejjin. Meravilja li tifhem tkun kreattiv, seħer fil-ġmiel li għamlek tan sensittiv. Meravilja fl-innoċenza tan-namur, għax tul iż-żmien se jibqa' jidakkar il-fjur. Meravilja li dil-ħajja kollha l-wien, ingawdu għaw ngħixu għal-koll flimkien. Dawk il-momenti żbieħ u dawk ftit ibsin qed isawru minn aħna bħala bnedmin. Na na na, na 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 na, na na na, na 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 na, na na na, na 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 na. Meravilja li tifhem tkun pożittiv, donnu postok fid-dinja jsir aktar effettiv. Meravilja fil-sbuħija tal-ħolqien, kif mill-passat qed jitfassal il-ġejjin. Meravilja li tifhem tkun kreattiv, seħer fil-ġmiel li għamlek tan sensittiv. Meravilja fl-innoċenza tan-namur, għax tul iż-żmien se jibqa' jidakkar il-fjur. Tajjeb li ngħidu li jiena kelli ċof verament kbir u Christian Harding is-sanduna li kelli ċof. Kella ċof. Fil-verità fil-premjazzjonijiet indunajt li kien ċof, jasibta xi warda. U taf kemm il-darba nqiet nuqqat li proset, eżempju ngħidulha. U mbagħad indunajt illi fil-premjazzjoni kif rajta fuq il-sejġ. Ara xeħlew. Di ċof għandha mhux warda. Da biex tara kemm nagħti każ. Imma, Emil, daw il-versi, minn fejn ġew? Ara, ftakar meta konna qed nitkellmu, jien meta nitkellem miegħek dejjem bitbissima, dejjem pożittiva ħafna, ġifieri kolli nammetti li kont parti mill-ispirazzjoni wara l-kanzunetta, għax dejjem nafek pożittiva f'dak il-karattru ferriħi u titħaq tifla tiegħek ukoll Nicole, ġifieri. Mark illi nafu u dejjem ifittex ukoll affarijiet pożittivi, rid noħloq kanzunetta pożittiva li kom it-tnejn. Dak kien l-ewwel ħsieb
li ġini Sewa. f'moħħi għal-Meravilja. Jiena fil-fatt kif rajthom mill-ewwel qedlek il-mamma mija xi ġmiel. U jien ma tantx toqgħod naħdem fuqha mhux soltu. Infatti, Ġifieri ftit kollox wara li ħareġ eżatt. għaddit konfermajna l-klim kollha sew, Mark kif ngħid jinġera bil-kompożizzjoni għalli kważi l-estat lu tiġa. Għaxta bdorri li jiena nieħu fit-tul. U għaġġel pjuttost fuqha, il-klim ħassu mal-ewwel u ġieħ naturali, il-melodija ħarġet naturali. Imma minn hemm beda, kif bdiet titkellem Charlene u semmit Natasha wkoll, fil-ħajja għaddu minn diversi esperjenzi, uħud diffiċli ta' niket u oħrajn ta' ferħ. U anka nista' ngħid li mill-mumenti bsin tal-ħajja titgħallem tapprezza il-pożittività u kemm għandna bżonn li napprezzaw dawk il-mumenti sbieħ tal-ħajja. Ġifieri kull min jafni jaf li ma kellix l-aħħar sentej faċli ta' ħajti bit-telfa tal-mama tiegħi, imma titgħallem tapprezza kemm il-ħajja fil-verità hija qasira u għandna ngawduha bl-aħjar mod possibbli. Fil-fatt aħna bħala familja għaddejna mill-istess esperjenza propju 15 qabel il-festival. Allura Meravilja kont inqum filgħodu mhux biċċajt u nismagħha biex inħossni aħjar. Ekku, u importanti ħafna. U dak kien il-ħsieb wara l-kanzunet tal-ixtaqt li kull min jisma' ikollu ħsieb pożittiv u jekk jirnexxilha b'xi mod biddillu l-burdata. Kun il-ħaqt Tajjeb li ngħidu li l-arranġament fl-istudio sar minn Andrew Zammi, tinselmulu minn hawnhekk ikun qed isegwina l-orchestration minn Maestro Joe Brown. Mbagħad ovvjament Paula Bella kien qed jidderiġi. Lon, inti irnexxielek tirbaħ l-aħjar tema u kontu qed titkellmu fil-fatt x'jispirak u kif jiġuk dawn it-temi? Ekku, jiena nħobb niktab ħafna fuq affarijiet li jkunu qed jiġru madwarna. Sewwa. Jew esperjenzi personali bħalma kienet il-kanzunetta fil-kaxxun tas-sena l-oħra. Jew inkella affarijiet li jkunu qed jiġru madwarna. Sfortunatament il-vjolenza domestika sadni kif kont qed naqra artiklu twaqqaf unit dawn l-aħħar xarej qed ikollhom high risk case iżjed minn wieħed kuljum. Mamma mia. U dejjem kienet xi ħaġa li xtaqt nikteb dwarha. U again, nkun jies fuq il-pjano u jibdew ħirġin l-affarijiet, daqqa żewġ chords, daqqa naqra lirika u tibda taqqat il-kanzunetti bil-mod. Imma dak huwa li iwassalni biex nikteb huwa il-messaġġ li nkun irrid ngħaddi għalhekk l-għandja tal-poplu għall-qalbi ħafna. Għaliex it-tema, il-lirika hija importanti ħafna. U l-għażla ta' kif waqgħet fuq Kelsey? Dika, jiena ħobb naħdem ħafna illi ikolli l-kantanti diġà f'moħħi. Imma f'dan il-każ kont qed niktibha hekk ġiet ma kienx pjanata, infatti kienet verru lejn l-aħħar tas-sottomissjoni. U ktibta u mbagħad bdejt naħseb naqra f'kantanti min jista' jkunu u hekk il-Kelsey kont intqajt magħha kif mużika ftit ġimgħat qabel. Kienet f'mużika. U kontattjajnija u aċċettat u nalla li xħin smajta tkanta. U Kelsey, meta xsibna fija, kien naqra riskju għaliex Kelsey aħna mdorrijin, nismaw tkanta, R&B u Ekku. riskju f'dak il-mod għaliex il-vuċi tagħha jiena minn dejjem oġbitni. Ja bravissima. Niftakar meta kellimta u hekk u smajta tkanta l-ewwel darba. Verament, naħseb l-ewwel darba li smajta tkanta Belli. L-emozzjon, u anki art li jina ħafna snin ma kanta Belli. Meta konna din fil-studio u smajta tkanta kif tibda tisma' bl-arranġament, tibda tajt possibbli din ktibta hekk fuq il-pjano. Ma tiġrilkomx u għad kattik kanzunetta. Kollox jibdejna għatu jaqapostu. Ikolla dak il-moment fej veru tħossok gbur bik innifsek. Ħalli naraw silta minna. ġaj strambi ġrama dwarna tul il-lejl Intinni xilek tipproteġi li minn dak it-tlam Bija fidejk Kontadni tifla u bek ma finx Xfisser il-klim għad
għadu ma sarx tal-ħalli li nlabna fid-lam tal-lejl ħalif li ma ħadxejn miegħek mid-dar ġebbet fija l-assat ħalta mir-rapport bidejk iżom xuftejk waqt li demmi ċarċar bil-mod il-mod bil-ħnina tlabtom sabiex jiproteġuk għaxal dan kollu iżjed int ma tiflax staqsejtik il-bot minna jistawx għal kollox jizommu iżda għalulek li r-rijat għadu ma sarx bajna waħedna nejxu f'biża lejl u nar jivvendika nejstu swarajna fej l-abbuż beda jmur mill-ħażina l-ar kont għadni tifla u bek ma finx kif missiri stess seta jasal sar bħal żewġ ħabsin fil-nar tnejn id-dar li fal-bżon u wiċna ma xrifniex minn hawn mhux l-ewwel darba l-assat ħalta mir-rapport bidejk ma wiċċek waqt li dmuħi ċarċar bil-mod il-mod staqsejt jekk il-bot minna jistawx għal kollox jizommu iżda kellek tistenna l-fuq minn sentejn biex jinstema l-każ mill-iskola ġabruni u għaluli li missieri weġġak u qatt ma nista' nerġa' narak kont għadni tifla u bek ma finx kif is-sistema fallit u wasalna sar spiċċajt inti ma tlif dak kollu li kont naf biex sar xi ħaġa kellu jifridna l-dejjem minn xulxin ma' bil-ħniena kont labtom sabiex jipproteġuk kif ir-rejat kien għadu ma sar Prosit tassew l-onnu kol dik is-silta verament sabiħa. Aħna l-ħin dejjem jiġri kontrina. Xi pjanijiet hemm malajr ħanibda bik. Iżjed pjanijiet ta' kidba, iżjed klim, iżjed mużika, iżjed drammi, iżjed kodba. Ġifieri bħalissa ħedon naħdmu. Għaliex dak li jżomna ħajjina kidinna li l-arti żomna. L-arti, ekku, l-arti dejjem ittik in-nifs. Emil? Proġetti varji, in the pipeline kif ngħidu, looking forward biex narawhom jinħolqu u jkollok dak il-moment li tkun fl-istudio u tisma' il-kreazzjoni tiegħek tuħu l-ħajja l-ewwel darba. Fil-verità. Eżatt. Mark, x'ħanamlu aħna? Proġetti ta' kant, ukoll sassa, u proġetti ta' Marco Debi. Veru. Malajr. Malajr nixtrajt lecture u umbrella. Ma għasandi ċans, ma nafx. Għandek Zeza u f'Diċembru. Għandi Zeza, għandi production oħra f'Novembru tal-partner tiegħi Graziella ġifieri. Ekku. Ejħun kollu għaddejjin, bħalissa għaddej fuq l-arranġamenti tagħhom għal ta' Novembru u recordings. U song il-daw ħajkantaw. Eżatt, issa naħsbu xi ħaġa għal Nada Xawxallin ukoll. Għal-daw. Nata Xawxallin. Jiena kont se ngħid aktar baħar, paċi u tranquillità, dak li nixtieq. U aktar kidba. Fuq din nixtieq li b'din is-song nagħmlu xi ħaġa biex
biex nejnu u biex tkun ma nkitbitx għal xejn. Le, żgur li mhux għal Taf kif mhux ġast għal-festival biex terbaħ it-trofi. Li permezz ta' dis-song inċaqal u naqra l-ilmijiet u jisir xi ħaġa hija nkunu biha aġenti ta' bidla. Naqbel miegħek. Jiena minna ħatija jkoll nixtieq nirringrazzja l-organizzaturi tal-Anja tal-Poplu għaliex verament kienet serata. Prosit il-Joseph u l-Antonella għamlu bitċa xogħol verament tajba bħala prezentaturi. Għalhekk qed jagħmlu ħafna sinjali. tajbin. Prosit, intom il-kantanti, l-awturi u kompożituri ibqgħu jikdbu il-kanzonetta Maltija hija sabiħa immens. Għaw ħafna fejn titfaw il-talenti tagħkom għalhekk ibqgħu jikdbu, ibqgħu kantaw. Ħanna naraw ftit dak il-hamper li intom tistgħu tirbħu suppost il-frażi salesta idħlu fil-paġna tagħna komplimenti u ktbulna dik il-frażi ħalli titlu biċ-ċans li tkunu finalisti.